L-investigaturi Italjani għadhom qed jippruvaw jikkonfermaw il-verità kollha marbuta mal-omiċidju ta' Anastasia Trofimova, iż-żagħżugħa ta' 28 sena li nstabet bla ħajja 200 metru bogħod mill-katavru ta' binta ta' sena. It-tnejn mixħutin fuq il-ħaxix ta' Villa Panfili f'Ruma, it-tnejn abbandunati mingħajr ħwejjeġ, maqtulin madwar ġimgħa bogħod minn xulxin bl-uniku suspettat huwa l-partner u missier it-tarbija l-Amerikan Francis Kaufman. U jekk ma jidher li hemm ebda dubju li Andromeda ta' sena neqsin ġimgħa inqatlet imsawta u fgata, il-kawża tal-mewt tal-om għadu misteru, għalkemm kollox qiegħed jindika li mietet fgata x'aktarx b'xi tip ta' mħadda. Preżentament Kaufman jinsab miżmum fil-ħabs tal-Arissa wara li kien arrestat fil-gżira Griega ta' Skiathos kif qed jistennew l-estradizzjoni lejn l-Italja. L-investigaturi Italjani jidher li m'għandhom ebda dubju li l-Amerikan qatel lil bintu madana kollu għadhom ma jafux kif inqatlet iż-żagħżugħa Russa. Mill-ewwel indikazzjonijiet jidher li l-ispeċjalisti u analisti forensiċi qed janalizzaw sabiex jaraw hemmx fingerprints fuq il-materjal u l-oġġetti li nstabu biswit l-om, partikolarment il-materjal li bih il-katavru eri tagħha kien motti. Intant, fil-waqt li huwa fatt magħruf li l-kopja flimkien ma' bintom għamlu xhur joqogħdu f'appartament f'Marsa Scala, l-investigaturi Taljani qatt m'għandhom ebda ħiel fejn kienu qed joqogħdu propju f'Ruma. Kollox qiegħed jindika li l-appartament fejn kienu qed jirrisjedu ma kienx reġistrat b'mod regolari u illi sejt il-post minħabba biża' li xellefdu freh mal-liġi għażel li jibqa' fil-muta. Il-fedina penali tal-Amerikan ta' 46 sena li kien jinħeba war identitajiet fażulli fosthom Rexel Ford u Matteo Capozzo turi affarijiet xejn sbieħ. Dan hekk kif kien diġà arrestat 5 darbiet oħra fuq aggressjoni u vjolenza domestika fil-waqt li kien ġie kundannat 120 jum ħabs wara li ħeb għal persuna barma fl-Istati Uniti. Iż-żagħżugħa li mistennija tagħmel il-wasla tagħha fl-Italja wkoll spjegat mal-midja Taljana li binta kienet ġiet Malta lura f'Settembru tal-2023 biex tistudja l-Ingliż u li sa 2 ta' Ġunju 2025 kienet għadha tikkorrispondi magħha permezz ta' emails. Intant, għadu mhux magħruf li ma skuża l-Amerikan daħal Malta u kif baqa' jgħix f'pajjiżna mill-2021 sa minn tal-inqas Diċembru 2024.